l-immune system tagħna tant nitimgħuha bl-affarijiet li għandha bżonn, u ħansemmuhom x'inhu mallum, mhux nitimgħuha bl-ikel li hu aħjar minn ieħor, imma nitimgħuha anke speċjalment l-ossiġnu. U x'hawn nisbaħ milli nġibu l-ossiġnu bl-exercise. Kif taf inti Stef, pereżempju naqtaw nifisna, nieħdu nisejt għall-erbik għadi ħossni tajjeb, tmurx imkien fil-kampanja, fin-natura, dak l-ossiġnu illi ħajjit magħna, ħajjit ma l-immune system tagħna, ħajjit ma il-ġisem kollu. Bl-essenzjal, għax l-essenzjal dak li hu, mhux li naħarbu min-nies huwa essenzjali. Tajjeb, again, hemm minnu vulnerabbli u forsi fuq parir ta' tabib aħjar joqgħod il-bot minn xi nies, però l-maġġoranza tagħna nistgħu nieħdu rikni f'idejna u ngħidu isma'. Jiena ħanara x'ħan nagħmel għax waqt illi hemm dik il-biża' hemm barra li l-biża' ma tagħmel kważi l-ebda ġid, ħlief illi tikkundizzjona lin-nies. Isma', mela jiena qed ngħidlek għamel hekk għax inkella ħajjiġrilek hekk. Dika isek twassal għal biex in-nies jobdu, tajjeb biex in-nies kull ma jisimgħu jemnuh. Għax in-nies tbeżżaħħom. U meta jkun hemm il-biża' in-nies joqogħdu. Inti semmejt il-vulnerabbli. Taf li jiena kieku l-vulnerabbli noħodhom iktar għall-arja. Għall-arja għax l-iktar affarijiet illi għandhom bżonn biex ifiqu huma l-iktar affarijiet naturali. F'ċertu ħin ovvjament mhux ħadd tagħmel ġurnata tixxemmek. Anyway, dak affarijiet li kulħadd jafhom. Imma li xtaqt nafas fuq wkoll Stef hija mela aħna meta mhux ħan neliminaw il-biża' tax il-biża' hija parti mill-ħajja, ma ħan nirrealizzaw illi tant għandna kontroll fuq is-sitwazzjoni illi minkejja li kellna idea mod, pereżempju, jew temawna idea mod, aħna nafu li l-kontroll tas-sew qiegħed f'idejna. Qiegħed f'idejna billi nara illi hemm dawn l-episodji ta' spiss fejn jiena qed nitma' l-ġismi b'ossiġnu, tajjeb again fin-natura bl-exercise, issa l-exercise mhux bil-forsi jsir fin-natura ta' barra, imma jista' jsir ukoll fin-natura ta' barra. Għandek lawm, għandek pereżempju tagħmel exercises ġo studio, għandek tgħid mur passiġġata. Kull ċaqliq ħajjin. Ma dik number one. Number two, nafu illi l-ikel ipproċessat. Iktar ma jgħaddi minn proċessi, aktar jitneħħilu tista' tgħid vitamini u minerali u fiber. Il-vitamini, il-minerali u l-fiber li jiġu l-aktar minn ikel li huwa aktar naturali rib in-natura. Mela, eżempju banali biex dak li kun jifhimni. X'inhu l-aktar naturali u mimli nutrienti? Il-larinġa jew l-orange juice? Il-larinġa. U nistgħu nibqgħu sejrin hekk. Tajjeb, ġifieri waqt illi hemm ħafna affarijiet li huma aktar effiċjenti u konvenjenti ftaħt il-friġġ u battat mill-bott. Li jiena mqar nieħu ġiex sekondi aktar inqaxxar il-qoxra tajjeb tal-larinġa u kilta bil-felli b'kollox. Dak il-felli fih ċertu fiber illi qed jikkumpensa qed isostni qed jaħdem jitfit ma' il-ġuż illi hemm ġol larinġa naturali. Biex ma nsemmux kif ċertu prodotti iżidulhom affarijiet biex dak il-ġuż laqbadna miegħu jibqa' tajjeb fuq l-iskafal dejjem kważi. Imma insomma, jiġifieri aħna waqt illi mexjin lejn soċjetà u hija normali ta' m'għandniex għalfejn noqogħdu niġġieldu kontra il-proċessi tal-ħajja x'di l-ħajja dejjem tavvanza. Ħajja sa żmien Stef fejn kull ħaġa li nagħmlu jew minn fuq il-mowbajl jew minn fuq l-arloġġ. Però dak imbagħad ħajtina vantaġġ enormi. Mela jiena li frankajt milli nagħmel ċertu qadjiet u ċertu affarijiet li forsi nsibhom monotoni jew niddejjaq nagħmilhom, ħan igwadanjom billi dak il-ħin ħan investih fuq l-exercise, fuq li mur nagħmel xirja pereżempju li nażel ikel iktar li naf li ħajjejni għal saħħti għal din l-enerġija li qed insemmu. Illi jiena pereżempju mort ngħid kelma x'naf kemm anke għall-enerġija mentali tiegħi kemm hu tajb li nkun daqsxejn soċjevoli. Mela it-teknoloġija u l-avvanzi li qed isiru ħajkreawlna aktar ħin jekk irridu. Issa kien ħin nistgħu neħluh fuq affarijiet illi huma addictive jien naf xi binge watching ta' xi ħaġa ħin kollu, serjes wara l-ieħor, jew ħaninvestu f'saħħitna. Għax iktar ma jgħaddi żmien waħda mill-inqas skużi illi ħajkollna u diġà sa ċertu punt nistgħu neliminaw din l-iskuża li m'għandix ħin. Illum hawn tant affarijiet effiċjenti. Mela pereżempju għal mod tal-kelma jekk jiena għandi bżonn innaddaf l-art. Illum tista' tagħmilha inti? Tista' pereżempju ħanagħmilha nqas ta' spiss dik diġà frankat li ċertu ħin, jew nista' nuża xi robot. Qed inġib eżempji banali, imma ejjew illi dak il-ħin illi tant huwa prezzjuż għalina ninvestuh fl-iktar affarijiet naturali. Ħalli dik il-biża li kellna qabel, tajjeb, indawruha f'opportunità, f'azzjoni ta' x'nistgħu nagħmlu. U r-realtà ma' di, semmejna l-ġuż, semmejna l-frott. Mela vera u aktar effiċjenti u konvenjenti illi jiena nuża pakkett ejja ħammorru, tajjeb, però irrid nara mbagħad illi again lajna qed nifranka l-ħin minn postijiet oħra.
mhux aħjar dak il-ħin investih biex jekk hemm bżonn insajjar jew again nordna xew anke ħafna min illum iġiblek ikel naturali. Id-dar għaliex le. Ikel li huwa aktar ħajtini enerġija l qudiem u ħajnaqqas li minn dawk l-affarijiet li probabbli kont qed nibża minnhom. Xibżaw minnhom ħafna nies, Stif. Illi la nikber pereżempju ħanġi dipendenti fuq ħadd ieħor. Nibża li ngħaddi minn xi ħaġa jew minn oħra, minn Mart, mhux hekk? Dik l-immune system tagħna, apparti li aħna meta qed nitimgħu għal pożittività, qed ngħid le jien nista' nagħmel xi ħaġa fuq għadi. Ixini dejjem hemm il-best solution, the least best, l-ar waħda tajjeb u somewhere in between. Mela jiena jekk forsi ma nistax m'għandix kontroll 100% fuq l-oġġett. Għandi 90%, għandi 80%, ħanistaqsi. Fis-sitwazzjoni li qiegħda jew qiegħed illum, x'nista' nagħmel biex inkun aħjar? Għax pass żgħir kemm hu żgħir, kollox ħajjin, imqar mentalment. Ġifieri jiena nitpaxxa nisma' stejjer u naqra kotba ta' nies illi daw pereżempju tawhom sentenza qalulhom aktarx inti tgħix tal-iżmien. F'dak iż-żmien jieħu jagħmlu affarijiet plas li għandek min jgħidlek jiena tawni xarej ħajja, diġà għaddew 20 sena pereżempju. Affarijiet illi daw kieku wollew il-bandira l-bajda sta nistenna illi nitlaq. Dak biex tara x'saħħa għandu l-bniedem. X'saħħa għandu l-moħħ, x'saħħa għandha l-immune system. Ġifieri jekk imqar nibdew nitimgħu iktar mill-li kell naturali li huwa kruċjali. Nitimgħu lil moħħna, bdew iħsibijiet pożittivi. Jiena ħankun orrajt, jien diġà orrajt. Jiena għandi ħafna saħħa, jiena għandi l-armatura lesta biex tiġġieled għal kwalunkwe ħaġa li hemm bżonn. Jiena ħajti dejjem qiegħda ssir aħjar. Jiena bniedem illi qed ngħix fl-abbundanza. Għandi kull marrit, għandi min jgħinni, għandi min jista' jissapportjani. Jekk dawn fejt nemmnuhom, għax għandek min għandu kważi minn kollox Stif. U jsib ix-xara fl-ġejna. Iwa dik il-problema li għandi għara jien, għax il-ġara tiegħi pereżempju mhux tajjeb magħha u joqogħdu jewdnu fuq ix-xara fl-ġejna mingħajr ma jaraw l-ġejn kollu illi hemm. Bil-fors inti moħħok jekk qed nitimgħuh dak illi ħajdejqu ħajbeżżaw, anke l-immune system tagħna x'tgħidli daw x'għandu x'qasma ma' xulxin. Il-ħsibijiet tagħna jaffettwaw kemm anke ġisimna jkun reżistenti u lest u b'saħħtu anke għal dawn l-irjieħat u affarijiet li jkun